Il-minuta tibda issa. Melanie Erickson, kuratriċi. X'tagħmel eżatt, Melanie? Jina resident curator tal-Kamra ta' Fuq li hija spazju żgħira l-eżibizzjonijiet ta' arti kontemporanja u tinsab ġewwa l-imqabba. Nagħmlu eżibizzjonijiet ma' artisti differenti kull xahar u li għandha partikolari li tinsab fis-solar ta' fuq ta' ħanut ta' te, ħanut tipiku Malti. Mument speċjali għalik. Moment speċjali kien meta kollaborajna ma' forsi l-ikbar spazju ta' arti kontemporanja li hawn Malta li huwa spazju kreattiv u kien hemm eżibizzjoni fiż-żewġ venues. X'ittik l-iktar sodisfazzjon? Darba ħabib tiegħi deskrivini bħala matchmaker between a person and an artwork u vera meta nkun qed nara xi ħadd iżur l-eżibizzjoni u tarah falling in love letteralment ma' artwork hija xi ħaġa li vera tini sodisfazzjon u nkun kontenta b'dak li qed nagħmel.